Illum għandna sistema ta' edukazzjoni li hija l-ġmil tagħha, illum għandna ekonomija li hija b'saħħitha, illum għandna pajjiż li qed jirnexxielu jirkeb mewġ kbir ħdej pajjiżi oħrajn, u meta nfittxu u ngħidu imma da mertu ta' min fost il-personaġġi li għandhom mertu kbir, insibu iva il-personaġġ ta' Pietru Pawl Bożokli. Jien batejt, u veru batejt, tlajt Kalvarju, però għandi s-sodisfazzjon li l-pajjiżi jintajtu naqra, ħriġt dmuħ għal-pajjiżi biex il-pajjiż inbidel mill-lejla ngħid qed ngħid inti. L-ewwel mument kien meta kont għadni fejn il-farm, meta qal li l-ħajti mitmuma. Dak kien mument terribli tiegħi. Għax jien meta semmi li l-ħajti mitmuma, qed kien qiegħed fidej il-ġustizzja. Fidej l-ogħla fir-riġaragejt għall-pulizija. Meta l-kummissarju qed jgħidlek ħajtek mitmuma, xejbqa minnek. Jien bejt niftakar fil-mara u fit-tfal dak il-ħin. U l-mument liħor kien terribli għalija meta ra li l-aħħar waħda akkuża li jien sparit il-gudja qtelt Raymond Caruana. Hemmhekk sakti marret veru.